Kif inhi għall-konsuetudni għandi l-dibattitu politiku, miegħi fl-istudio għandi l-Onorevoli Dr. Andy Ellul, li se kandida ruħu fil-ewwel u t-tielet, u xek, l-ewwel u t-tielet distretti, fejn hemmhekk naħseb jien se jkollhom jagħtu il-lapes se jkun kollu pont akbar għax tant hemm kandidati. Jew fit-tien l-iktar li hemm, lim l-iktar li jkun. Kull distrett prattikament. Imma hemm wieħed tal-Labor li hemm. Visibiliju. Għanna l-popolarità, Andrew, ma t-tortu. Xfik, xfik. U għandil l-inġinier Mark Kent Nisamut li u koll president tal-Kunsil Ġenerali. Naħseb dak il-law il-Kunsil Ġenerali u xek tija. Bexxejt mill-bidu. Bexxejt mill-bidu. Ġenerali ta' qabel li fih ġejt elett. U fliħor li ġejt elett li toħroġ fl-erba u l-10 distret. L-erba distret qegħdin nitkellmu. Rudja, Raħal Ġdid, Ħal Tarxien, Santa Lucija u Rura. U mbagħad hemm l-10 distret li qegħdin nitkellmu San Ġiljan hemmhekk u jew. San Ġiljan, Sliema, Pembroke, Żira, Baħariċċa. U parti minn nax-xar. Tajjeb, mela, għansaqsikom l-ewwel mistoqsija, il-sistema elettorali tagħna waslet biex ikollha ftit irfinatura din l-idea tal-kandidatura fid-distrett. Forsi wasal iż-żmien li neħduha fuq livell differenti jew il-kandidati joħorġu fuq il-pajjiż kollu kif hemm nisar Ewropa jew kellha jkun il-partit li jagħżilhom x'ħażbun tkun. Jien naħseb li hija xi ħaġa li timmerita diskussjoni nazzjonali. Naħseb jiena s-sistema kif inhi hija waħda mill-motivazzjonijiet il-kbar għal ħafna mill-klijenti li żmu n-nepotiżmu li naraw. Għax kull kandidat irid jipprova jintorġob iktar minn kandidat ieħor, llum tieħdet fuq livell istituzzjonali, kull ministru jipprova jaqdiet iktar mill-ieħor sal-livell li jċempillek id-dar biex mhux inti qed titolbu xi ħaġa u jitolbok jista' xi tik xi ħaġa. Ġiri l-lum marret fuq livell illi trascendit kollox. Mu naħseb eħet immerita diskussjoni, jekk ikunx tnaqqis ta' distretti biex id-distretti jkunu ikbar, jekk ikunx sistema differenti flok ikun hemm kandidaturi individwali, wieħed jiddiskuti, però żgur hija xi ħaġa li teħtieġ tinbidel. Aħna waħda mill-affarijiet ukoll li qed nipproponu fil-programm elettorali hija li jiddaħħal threshold nazzjonali. Illi għati għanta ċans il-partit iż-żgħar, jekk partit iż-żgħar iġib 5% fuq livell. Somma, ta' dur l-impossibilità. Imma. Ċans il-flaqqa se kien ġabru kollha f'daqqa, maj. Tinaw drabi fejn ġabuhom f'elezzjonijiet oħra bħal tal-Parlament Ewropew. Però jekk ikun jeżisti threshold u tkun hija allura tagħmilha inqas diffiċli, tkun qed forsi tagħti iktar ċans li l-votant ħossu liberu jivvotalu. Naħseb hija xi ħaġa li tkabbar id-demokrazija tagħna tagħmel iktar ħajja. Tanqas ma tgħidx ta' taħallek ħa. Ġifieri tgħid tal-anqas għandi ċans illi dan se nużah u forsi jekk jinġabar ma tal-oħrajn naslu, għax ovvjament ħafna min-nies sabi ma jagħmlux kuraġġ. Ġifieri jaħfef mill-lum illum trid 16% fuq distrett wieħed. Mhux hekk li huwa li kważi impossibbli. Kważi impossibbli. Ma x'aħseb għandi fuq is-sistema. Bħala Partit Laburista aħna diġà bdejna diġà ddiskutejnija internament fil-proċess interessanti li kellna tal-mittideja li wkoll imbagħad għaddejnih il-Gvern u anke l-Prim Ministru tkellem dwarha illi ma nsibu l-ebda diffikultà li jkun hemm dibattitu fuq livell nazzjonali dwar is-sistema elettorali tagħna li ilha tiġri magħna minn dukonna indipendenti. Bħala Gvern ukoll daħħalna minna bdejna riformi u hemm il-mekkaniżmu korrettiv tas-sistema rappreżentattiva tan-nisa li ħadd itħadden l-ewwel. Se jkollna 12 membru parlamentari ekstra hux hekk. Eżatt, ħadd itħadden l-ewwel darba f'din wara din l-elezzjoni. Li ma naqbilx mal-esponent tal-Partit Nazzjonalista dwar il-nepotiżmu għaliex servej wara l-ieħor juri illi għalmenu minn dawk li rajt jien ma mogħlin b'mod xjentifiku u b'sistema ta' metodoloġija internazzjonali ħanejtek illi n-nepotiżmu dejjem jaqa' fl-aħħar tal-lista. Jiġifieri n-nies l-aktar li jivvotaw hija fuq kompetenza onesta u twettieq ta' riformi. Issa nifhem li fuq livell politiku ovvjament il-Partit Nazzjonalista sofra telfa wara l-oħra l-dawn l-aħħar snin. U allura manka bħala parti. Le, għas xejn. Fuq livell politiku ovvjament bdew jipprovaw jibnu narrattiva illi jisek għax tassisti l-innies hija xi ħaġa ħażina dak huwa nepotiżmu. Il-Partit Laburista kien jassisti n-nies, għadu jassisti n-nies u kemm il-darba nagħtaw il-fiduċja fis-26 ta' Marzu ħaneqgħu bil-qalb
nassistu nies, Andrew, għax dak huwa s-sinsla tal-partit tagħna. Hemm differenza ta' assistin nies policies biex in-nies tatlu tagħhom bid-dritt jieħduh bid-dritt. U hemm differenza minn dak li qed naraw illum fejn in-nies irriduhom u nieħdu pjaċir narawhom tal-laba jmorru għand il-Ministru biex jirranġalhom fuq dik u jqabbiżhom fuq l-oħra, m'għandna dak li trid tiegħek tieħdu. U rridu t-tieħdu minn għal-maj kollu tal-fejt mun għat il-ministru. Pero diġu, sistema. Dejjem ġradni. Dejjem ġradni ma l-għal-għal fuq t-nejn l-livell istituzzjonali ċempillek id-dar il-ministru joffri l-eku mux għajnuna għax tiku għandha xi ħaġa li. Jiet nistenni għam ċemplu li għax xalta tam bil-drew. Smajt tażi, jenu smajt tażi ta' nies li joffru l-om washing machine jew tam bil-drew u jbidlu ilhom u jbidlu l-om il-friġġ. Li għalija, li għalija huwa livell. Hija korruzzjoni fil-verità, hija xi ħaġa kontra. Fil-modi smajta f'kandidati nazzjonalisti kontra l-liġi. Għall-kontijiet ta' dawlu l Jew ma naħsibx li l-popolarità tal-Partit Laburista huwa għaliex kif qed jgħid l-allegazzjoni hawnhekk l-esponent. Ma xi qed niltaqa' mhux qed ngħid li hija l-kawża ewlenija, saqsu n-nies jien ma nafx fuq liema kamera għandi nħares naf l-qegħdin live streaming, saqsu n-nies hemm barra wgħidulhom isma' għalfejn tissapportjaw il-Partit Laburista għall-policies li jagħmel għall-mod kif bdinnilkom ħajjitkom mill-2013 il-qoddim għal-mod kif tejjibna l-pensjonijiet, tejjibna, sa forsi nitkellmu dwarhom, dak kollu li għamilna żgħażagħ biex naraw li jilħqu l-aspirazzjonijiet tagħhom u saqsuhom in-nies hemm barra u jgħidulkom jekk hux għaliex għamilna policies tajbin li biddinnilhom ħajjithom jew għal dawn l-allegazzjonijiet li qed jisimgħu. Ansa sikom fuq ta' żgħażagħ din qed interessani qabel ma nitkellmu ftit ukoll fuq l-Ukranja u Russja u nagħmlu wkoll links ma' CNN għaliex interessanti ħarġet pereżempju storja fuq Malta Today li tajt Russia warns of serious military and political repercussions if Finland joins NATO. Ġifieri donnu il-konflitt jibda jitwessa, però nitkellmu ftit iktar u din fuq. Però se jkollna wkoll il-fenomenu ta' jiena ma nafx nistima 7 televot bej wieħed u ieħor ta' 16-17 year olds, ġifieri daw qatt ma votaw għall-elezzjoni ġenerali għax elezzjoni tal-Ewropa u Konsill li ġagħti votaw. U jħorġu jivvotaw, fil-fatt f'dawk il-elezzjoni, ħarġu, mhux ħażin jivvotaw, ġifieri, x'tasbu li se jkunu, ġifieri, x'inhi d-dinamika, jew isom no man's land dan il-cluster ta' voti. Jiena qed nittama li dawn il-votanti l-ġodda jkunu l-iktar nies li jħarsu lejn x'qed nofru aħna għall-futur ta' pajjiżna għalfejn għax naħseb l-għażl li għandhom quddimhom in-nies f'din l-elezzjoni ġenerali. Miex se tkun biss għażla bejn setta proposti ta' partit u setta proposti ta' partit, imma hija għażla. Bejn x'Malta rridu nibnu għal-għada meta dawn is 16-year-old, 17-year-olds ħajkunu qegħdin jirradwhom mill-università, joħorġu mis-sistema edukattiva, jibdew isibu xogħol, jibdew jiftu n-negozju tagħhom. U aħna x'Malta rridu nibnu x'in il-viżjoni tagħna pajjiżna mhijiex dik li tagħna l-Labour f'dawn l-10 snin semma ħafna affarijiet Andrew ma semmix imma li tagħna ekonomija ta' cheap labor. Fejn provajna nkabru l-ekonomija biżidiet tal-ħaddiema barranin, ma tawna ekonomija fejn il-ħajja splodiet għal kulħadd, tawna ekonomija fejn il-parġi staġnaw, tawna ekonomija fejn iż-żgħażagħ daw iż-żgħażagħ li qed insemmu meta llum imorru biex jippruvaw jixtru proprjetà m'għadhomx jaffordjaw jixtru proprjetà f'pajjiżna. Aħna x'qed nofru differenti. Aħna rridu nerġgħu nagħmlu dak li għamilna fil-passat b'setturi ekonomiċi ġodda. X'i tfisser? Jiġifieri. Jekk qabel żagħżugħ meta ma kienx hemm kast u ma kienx hawn avjazzjoni u ma kienx hawn farmaċewtika u ma kienx hawn gaming daw is-setturi kollha li ħloq il-Partit Nazzjonalista u lill-Labour ipperikola b'dak li jagħmel, meta ma kienx hawn dawn żagħżugħ kien jispiċċa jekk ma jidħolx università jew ma jidħolx il-Junior College, forsi kien isib ġob f'xi fabrika jaqla 900 euro, 800 euro jew xi ħaġa. Aħna x'għamilna? Aħna tajnih hemm kast, tajnih opportunitajiet ħarreġ. Ix fiha? Ikun jista' jitgħallem pereżempju jaħdem fuq l-ajruplani u sab xogħol f'dit l-industrija u flok 900 euro, bada jaqla 2000 euro jew aktar u llum 20 sena wara għadu jaħdem fiha. U dik li ħankunu qed nofrulhom aħna żgħażagħ tagħna meta nsemmu l-metaversi 3D printing il-manifattura speċjalizzata u dawn l-industriji ġodda qed insemmuhom il-biljun euro investiment fihom u biex dawn iż-żgħażagħ tal-lum jaqilgħu aktar huma. U bekk inkabru l-ekonomija, mhux billi nġibu ħafna iktar cheap labor u ħaddiema jaqgħu pari baxxi f'industri li ma jħallsux pari għalin. Dawn l-għaxar setturi li semmew il-Partit Nazzjonalista kollha jeżistu. Ejja. Tlet snin ilu kien dan il-gvern li ħabbar strateġija
Kemm għandna ħaddiema fil-metaverse? Sajn għalek tek titkellem issa ħalli. Għax qed li jeżisti, kemm għandna ħaddiema jaħna. Ħallini jien qiegħed għaw inħares il-qudiem f'dan il-programm nispjegaw lin-nies li qed jisimgħuna u qed jarawna wkoll. Intom jiena nifhmek li għandkom diffikulta x'ankrati fil-passat u qed jitilqulkom wieħed wara l-ieħor. Nifhem li għandkom diffikulta u għandkom diffikulta bil-kap tagħkom għax paprata wara l-oħra kuljum. Però issa tieni ċans. Kellimna fuq il-proposti. Tieni ċans. 250 billboard ma' pajjiż m'għamiltux proposta waħda fuqhom, l-unika billboard li għamiltu tattaqtaw il-PN, moħħ konfina, moħħ konfina. Kont tgħidu li intom pożittivi. Kellimna. L-ewwel reazzjoni għall-votanti għall-votanti adolescenti. Aħna fil-passat. Mela intom ara l-billboard stat. Ara l-billboard stat. Tagħkom jisemmu fil-passat. Mela, il-Partit Nazzjonalista u l-esponenti tiegħu bħall-Mark tajjeb. Ilhom jiftaħru kuljum bis-setturi li ġabu daw tal-gaming u l-industrija l-oħra u l-maritime u l-servizzi finanzjarji. Però ħroġ il-għaġeb minkejja li jiftaħru tant b'dawn is-servizzi li ġabu huma dawn in-niċeċ fl-2013 kważi fallew pajjiż imnalla kien gvern laburista li qabad il-barri minn qrunu u llum il-ġurnata jekk tħares fil-firxa wiesa tas-soċjetà. Kulħadd qed igawd il-frott ta' dak li jagħmel il-Partit Laburista. Ħandur fuq iż-żgħażagħ għax dan huwa punt kruċjali. Apparti l-ideoloġija li l-Partit Laburista b'mod naturali huwa l-Partit taż-żgħażagħ għaliex huwa l-Partit Progressiv. Kien il-partit li daħħalna liġijiet jew konna hemmhekk biex jidħlu liġijiet dwar id-divorzju, dwar il-koabitazzjoni, dwar l-LGBTIQ plus issues. Tajjeb dwar il-morning after pill, dwar l-IVF, dwar il-riforma tal-cannabis. Partit Nazzjonalista fil-gvern daw, laqqas biss konna nazzardaw nitkellmu dwarhom aħseb wara kemm kienu ħajtlu fis-sieħ. Kien proprju l-Partit Laburista li ta' il-dritt tal-vot lil dawn iż-żgħażagħ. Apparti minn hekk, x'għamilna aħna nkrati fil-passat, ħanejdlek x'qed nagħmlu għaż-żgħażagħ ħana. Aħna qed nofru qotja ta' 1000 euro fis-sena. Fuq medda ta' xar snin li ammontaw għal 10,000 euro għal first time buyers. Andrew, inti ftit ikbar minni naħseb. Meta konna żgħar aħna, ma kenniex daw l-opportunitajiet, konna nitbażru biex nitfaw depositu fuq post biex nagħmlu konvenju, ma waqafx hemm il-gvern ġverdini hija kullana ta' inċentivi li qed nofru. Tajna inċentiv fuq l-eżenzjoni tal-bolla li tleħħaq 6,500 euro. Tkun għadek qed tixtri l-proprjetà tiegħek dawk ituk spinta l-qudiem biex inti tingrana fil-ħajja. Apparti minn hekk tajna grant oħra għal min jixtri f'Urban Conservation Area, għal min jixtri proprjetà b'karatteristiċi Maltin, għal min jixtri proprjetà li tkun ilha mibnija 20 sena u vakanti għal 7 snin. Ma waqafniex hemm, tajna 15,000 euro grant għal min jixtri Malta u 30,000 euro grant għal min jixtri Għawdex u eżenzjoni oħra ta' 54,000 euro b'vatt għal min jom fuq capping ta' 300,000 frestawr. Ġidali qed intuhom iż-żgħażagħ u d-differenza issa bejn il-partiti. Dali qed wiegħdu qed tajt. Li semmejt fl-aħħar parti kienu fil-budget. Tajjeb, u l-ewwel parti li semmejt huma parti minn wieħed. Huma parti li ħadkun fil-manifest elettorali. Iva, għax għandi l-ralfullin, Iva, mela le? Le, għax semma ħafna proposti fuq il-żgħażagħ. Kollha kosti. Ħanejlek qed tipproponu aħna fuq iż-żgħażagħ li jidu jixtru l-ewwel proprjetà għax dil 1000 euro. Aw isnet inħossni fit-teleshopping ejja. Għax dil 1000 euro fis-sena mhux tagħmel differenza tkellem żgħażagħ. L-ebda kopja mu ħatamilla differenza daw l-1000 euro fil-sena. Ħani għax tamillon differenza z-zaza. L-għannet z-zaza d-difficulta li għandhom għet iġu biex jishtru propieta jadat il-10% deposit. Ullum il-propieta tantoliet illi dat il-10% deposit ma jaffordja. Hemm tliet skemi oħra, Mark, ħajkolli nikkoreġik. Hemm tliet skemi oħra tal-equity sharing li l-gvern joħroġ lok il-10% iva li qed tgħid. Hemm skemi oħra, irid nikkoreġik. Skemi oħra aħna ħadd kunna nagħtu dawk il-10% self mill-gvern għaż-żgħażagħ li ma jistgħux joħorġuhom u kunu jistgħu ħalsuha lura fuq medda ta' 30 sena. It-tieni mhux 1000 euro fis-sena ħantuhom iż-żgħażagħ, però l-first time buyers li nafu li fl-ewwel snin inti mill-pagament tal-loan għandek parti minna li hija imax u li max huwa qoli.
il-gvern ħajkun qed jissussidja nofs dak li max fuq self sa 250,000 għall-ewwel 5 snin. Xi tfisser dik? Jiġifieri, jekk int għandek loan li fija tħallas 1000 euro fix-xar, fil-bidu tal-lom minn dawk l-1000 euro madwar 700 minnhom ħajkunu max. Aħna ħajkun qed nissussidjawlek nofs dak li max 350 fuq medda ta' sena, jiġifieri qed nittelmu kważi 4,000 euro li l-gvern ħajkun qed jissussidjalek għall-ewwel 5 snin. Sama inti tkun qiegħed qed taqtel l-ewwel parti tal-lon u dak li max ikun qiegħed jitbaxxielek. U ħafna aktar minn hekk qed ngħidu li dawn li ħafna skemi tal-first time buyers li żgħażagħ qed jartqu qalbhom sena wara l-oħra biex jaraw jerġgħu xi joħorġu fil-budget, aħna ħanagħmluhom permanenti. U l-first time buyer ma jħallax bolla sal-ewwel sal-ewwel 400,000. Taf x'inhi l-problema. Apparti minn hekk għandi żgħażagħ koppji familji residenti li jkunu jridu jagħmlu investiment f'affarijiet li huma eco-friendly biex id-dar tagħhom tiġi aktar energy sustainable. Għalkun qed nirrifundulhom il-vatt sal-ewwel 3,000 euro. 6,000 euro jekk huma pensjoni. Da kollu jorbod f'kun ċeġ ġdid, jiġri aħna dejjem qed nittelmu f'tul il-viżjoni tagħna kollha li nagħtu importanza lil ħarsien tal-ambjent, ir-responsabilità soċjali u l-governanza tajba. U għalhekk l-iskemi kollha tagħna ħajkunu qed iduru madwar li nagħmlu djar tagħna aktar energy. Fil-qosor ħalli neħu Ralf. Il-problema li ħadd qed jemmenhom il-Partit Nazzjonalista, ġifieri m'għandhomx kredibilità. Dan kien l-istess partit. Dan minnhom fil-passat għandi aħna. Dan kien l-istess partit fallejtu pajjiż Abbasi ta' xiex, qed tasal għall-konklużjoni li fallejna pajjiż. Ma jridx jisma' dak li jgħid. Ngħid li Abbasi ta' xiex. Ħalli ndirizza liż-żgħażagħ. Xi rid jgħid Abbasi ta' xiex. Bernard Grech qal lilna fil-budget biex minn għalih inti l-bira ħajjartna cheap labor, biex minn għalih mod cheap jipprova ħasibhom iż-żgħażagħ daw mingħajr intelligenza. Allhom biex meta sifru intukhom 500 euro u fl-ewwel ġurnata tal-kampanja l-esponent tagħkom pubblikament talab lura daw il 500 euro l-żgħażagħ, ironikament. Tagħmel kemm tagħmel, intom wedi qed tagħmlu, aħna qed nagħmlu protesti. Aħna qed nagħmlu proposti, nikkoreġili lil nifsi, qed nagħmlu. Aħna viżjoni għandna mhux proposti. Id-differenza kruċjali hija li m'għandhomx kredibilità, ħadd ma qed jemminhom dak li qed jgħidu, aħna li wedna. U għed taqnija. U għed kan komplu. Mela, b'dan il-manifest. Għandil il-Ralf, għandil il-Ralf Kassar, l-odwa tajba, Ralf. L-odwa tajba, nġu? Nistiden il-kollegi jisimaw permess tal earphones, għalli xo kelle ma jisimawx. Tajjeb, mela, Ralf, l-ADPD, donnu għada fil-fat fl-ewwel fil-parti ta' qabel ta' dan il-programma, ta' kun qed nagħmlu analiżi tal-elezzjoni ġenerali, semmejna għadna su l-partiti żgħar għadhom mhux daqshekk, mhux qed jinħassu daqshekk. U warkas komparat ma' elezzjoni toħrajn? Jew impressjoni ħażina. Jinnaħseb hija impressjoni ħażina, ovvjament l-partiti qed jiġru iktar malajr din l-elezzjoni. Ovvjament, nitkellem bħala segretarju ġenerali wkoll, m'għandix xi armata ta' nies u impjegati. U donazzjonijiet li jisiru lil wan u lin-net b'mod sigrit bħala riklami ta' parsi transazzjonijiet finanzjarji ma' mbagħad jintużaw għall-propaganda, ġifier m'għandix ir-riżorsi u m'għandniex ir-riżorsi tal-PN jew tal-PL. Iva, fil-ġurnata ġejjin nillonċjaw il-manifest elettorali wkoll li huwa bbażat fuq il-prinċipji li diġà qilna nitkellmu fuqhom wara kollox, jiġifieri għax aħna naħdmu ovvjament tul il-ġimgħa u s-sena kollha. Fuq social media naħseb qed tirranka il-kampanja tagħna huwa mod. U x'inhi il-kampanja tagħkom? X'inhu r-rażon d'ett tagħkom? Skużi? X'inhu r-rażon d'ett tagħkom tal-kampanja? X'qed tippruvaw twaslu lin-nies? X'inhu dak li huwa importanti għalikom f'din il-fażi partikolari tal-istorja tal-pajjiż tagħna? Iż-żewġ temi prinċipali huma ovvjament il-kwalità tal-ħajja u temi soċjali. Per eżempju, smajt il-kelma li għandek miegħek insemmilhom lill-Andi u lill-Mark, jitkellem fuq il-proprjetà u d-djar, per eżempju. Li tagħti sussidji jista' jkun li hemm l-impressjoni li ħajjejn direttament lill-żgħażagħ, per eżempju, jixtru l-post tagħhom. Imma fil-fatt studji juru li sussidji x'jiġri. Minn ibiex il-proprjetà jaf li hemm sussidju tal-gvern ma nafx 1000 whatever, u jgħollu l-prezz b'dak l-ammont u din hija approvata. Mela x'irid isir? Irridu morru għall-erq.
tal-problema. Aħna, per eżempju, u fil-programm elettorali sajkonem, irridu nibdew esperiment u nintroduċu wkoll l-idea ta' tul bażiku minimu li kull ċittadin tal-pajjiż minn ċertu qed għalfu ikollu tul bażiku minimu garantit. Jekk inħarsu per eżempju lejn il-paga minima u r-rapport tal-Karitas. Skont ir-rapport tal-Karitas, hemm bżonn mill-inqas ta' il-minimu id-dħul fis-sena ikun madwar 12,000. Bażikament, meta l-paga minima hija ħafna u ħafna inqas. Ġifieri il-flus. Il-numru għall-erq tal-issue. Pero l-flus irridu ġenerati b'xi mod, le? Irridu ġenerati b'attività ekonomika, irridu ġenerati b'inizjattivi, in-nies irridu jonfqu, in-nies irridu ġifieri hemm kullana ta' ngħidlek, l-iktar in-nies li qalgħu l-inqas huma l-iktar jekk tieħu il-perċentaġġ u l-proporzjonijiet li għandhom bżonn jonfqu mbagħad biex jgħixu kif qed tgħid inti, idawru l-ekonomija, jiġifieri li ta' li il-paga minima tkun deċenti li kollok tħul bażiku minimu, iva ħajjin l-ekonomija wkoll. Ovvjament mbagħad hemm il-kwistjonijiet dwar il-bini u l-ambjent. Ngħidu pereżempju naħseb din proposta importanti li hemm bżonn li l-local plans kollha jerġgħu jiġu reveduti. Ma jistax ikun nibqgħu nagħtu inċentivi biex inkomplu naġeħolaw l-industrija tal-bini u l-ispekulazzjoni. Ma jistax ikun nibqgħu sejrin hekk. Tajjeb. M'hemmx irieda mid-dehra li din issir din ir-reviżjoni. Personalization tal-2006. Fejn nistgħu nsalvaw? Għandu jiġu salvat. Għalfejn għadda nistennew sal-2022 għadlek li żball l-oħxon, mhux żball insomma biex iġabraw l-ċertu nies. Dak iż-żmien fl-2006. Mbagħad il-Labour mhux li ma neħjax għafu li kien kontra fl-2006, għafas fuq l-accelerator. Miflok ir-riforma, miflok li biddel, dawn huma l-affarijiet li huma importanti għalina. Grazzi ħafna grazzi ħafna Ralf Kassar, aħna l-ADPD se nibqgħu naturalment ikunu parti mid-diskussjoni kif ikunu l-indipendenti ikunu diversi pożizzjonijiet politiċi. Aħna fil-fatt qed ikollna programm politiku kuljum bejn is-sitta u s-seba' fuq newsbook.com jew jiena nenkerjaħ jew jiena jew il-ħabib tiegħi Fabien Demicoli u qed nagħmlu analiżi naturalment fuq diversi temi u kif qed tam l-andament tal-elezzjoni. Waħda mill-affarijiet naturalment li rajna għaddejja issa bħalissa isu f'daqqa waħda kien hemm din il-sitwazzjoni fl-Ukranja, fir-Russja, permezz tal-invażjoni tar-Russi. Kif tinterpretaw isu l-kampanja elettorali ħadet daqsxejn side issue, ġifieri l-Prim Ministru kellu jsifer, Bernard il-kap tal-Oppożizzjoni kellu jitkellem fuq. Kif tarawha di? Issa telfet il-focus mill-elezzjoni. Hija sitwazzjoni ta' dwejja meta tara dan l-atteġġament minn dat tip ta' pajjiżi sfortunatament ma waslux bid-diplomazija. Kif qalt tgħid il-Prim Ministru wkoll li minkejja li qegħdin u aħna nħossu għal xi ħaġa qed tiġri fil-bogħod, fil-verità ħadd taffetwa xi ftit lil kull pajjiż, speċjalment issa qed naraw ukoll kif naraw live bħalissa. Jider li jista' jkun hemm ukoll involuti pajjiżi oħra. Hija sitwazzjoni ta' tħassib u sitwazzjoni ta' dwejja anke meta tara familji li diġà bdew iħossu l-effett ta' din il-gwerra. Irridu ngħidu wkoll li permezz ta' Civil Protection Malta se tibgħat ukoll xi għajnuna permezz ta' channels tagħha anki għanis jider li qed iżdiedu r-refuġjati s'issem stmat ġa aktar minn 120,000 li ħarġu minn Kiev jista' jkun daw jitilgħu b'numru straordinarji qed nitkellmu anke fuq possibilità ta' shifting ta' miljuni ta' nies. Naturalment din l-informazzjoni għadet tidħol u dan kollu ġifieri dinha naturalment se jkollha spillover anke il-probabilità fuq il-kurtur tal-Polonja u anke fuq l-Unjoni Ewropea, ġifieri hemm ċans kbir li aħna nibdew naraw anke l-impatt ta' dak li qed jiġri anke fl-Ewropa permezz tal-refuġjati. Mark, ma nafx ir-reazzjoni tagħkom. Hija inkwetanti huwa l-akbar konflitt li naħseb għexet l-Ewropa mit-tieni gwerra dinjija l-hawn.
Jina nittama li jkunem sanzjoniet, jkunem maqda fuq level internazzjonali biex jkunem sanzjoniet ibsin fuq il-Russja, għax ma jistax ikun li jiġi aċċettat li frott il-megalomanija ta' persuna naraw dal-konflitt u dal-imwiet. Kolla li għedin neħxu, il-konsegwenzi kolla taħħom. Jina u koll irrit namel appell fuq xi ħaġa li nkwet laqtitna bħala pajjiż malta l-fatt li ġiet rapportata f'ġurnali internazzjonali mir-rapporti li qed jidhru Malta nofs il-passaporti il-Libijiet bl-iskema ta' ċittadinanza beħħithom lill-Russi, probabbilment milli jidher ħafna minnhom oligarki li huma qrib ta' Putin. U di qed terġa' tpoġġina fil-lenti, konsegwenza oħra tal-politika tax-short term fixes li għamel dan il-gvern f'dawn id-disa snin. Jiena qed nagħmel appell biex almen quddiem ċirkustanza bħal din, jekk ma tridux twaqfuha din l-iskema almenu issospenduha fejn jidħlu r-Russi. Ma jistax ikun li nibqgħu aħna nofru tieqa għall-Unjoni Ewropea lil min hija. Il-Partit Nazzjonista ddeċiżi li neħħiha din l-iskema? Aħna l-iskema tabbieħ ta' ċittadinanza kif inhi iva, inneħħuha aħna ċittadinanza ħanorbtuha ma' rabta diretta ma' pajjiżna. Jiġifieri mhux tranzazzjoni tixtri u tieħu ma trid tkun qiegħed tinvestija u tgħixha u jkollok rabta diretta ma' pajjiżna. Le mhix qedek. Hekk qiegħed mhix qedek. Importanti rispondi qiegħda sidrieta, aħna mhux ħanħalwa sidrieta. Jekk inti trid tixtri ċittadinanza tiegħi, trid tkun gburi biċ-ċittadinanza tiegħi u trid allura turini int minn int, mhux kif inillum f'dal-anonimat. U t-tieni jrid tkun rabta diretta. Jekk tgħidli li hemm rabta, mela allura ma tkunx qed issir biex qed jiġri għax l-abbużi kollha waħda mir-raġunijiet għal qegħdin rejlistiet, waħda minnhom, apparti l-ħasil ta' flus li hemm fil-blockchain island, hija l-abbużi li kien hemm fis-skema tax-ċittadinanza. Ara jiena ġejta llum bħala rappreżentant tal-Partit Laburista. Biex jinisem barra, jisimu l-proposti tagħna. Għax fis-26 ta' Marzu iridu jieħdu deċiżjoni importanti ħafna għal-ħames snin ta' wara. Deċiżjoni importanti għall-familja tagħhom, għall-ommhom, għall-missierhom, għan-nepotijiet, għat-tfal tagħhom. Tajjeb, fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista ankrat fil-passat, jiena m'iniex ħammur hemmhekk. Aħna l-aħħar sentej rajna kriżi internazzjonali qed nitkellem dwar il-pandemija. U il-gvern laburista mmexxi minn Roberta Bela kif ħareġ minna? Ħareġ minna with flying colors għaliex kellna l-ogħla rata ta' vaċċin u kif issa imbassar ukoll mill-Unjoni Ewropea ħajkonna l-akbar tkabbir ekonomiku. Però jien qiegħu biex nitkellem dwar il-proposta. Ta' 6% wasmat ta' 6%. Tlet pillars aħna tlaqna minn tlet pillars. Malta sabiħa, kwalità ta' ħajja aħjar u opportunitajiet għal kulħadd. Uħriġna ħames temi. Malta isbaħ. U għedna tajna proposti konkreti x'ħan għamlu fuq livell ambientali, ħanibdlu witx l-irħula Maltin, il-qalba tal-irħula Maltin, ħan għatu nifs ġdid u spiegajna kif, tajna l-eżempju, per eżempju, aħna kolla niftakru għal-fabrika tal-ħalib monstruza, dik li kienet tisseħ l-MMU qabel fil-ħamrun, dik taqa per eżempju u ssir ġnien. Għandna l-familji fej qed inwedu li ħan wessaw it-tax bands. Tajjeb, dana qed nejdu għaw li ħanitfaw fl-ekonomija fil-bwiet tan-nies 90 miljon. Dan apparti is-70 miljon oħra li ħabbarna ftit qabel ma tħabbret l-elezzjoni. Wara dan kollu ħajħalli aktar flus fil-familji Maltin li jfisser kwalità ta' ħajja. Però għamilkom akkuża, Markent, fuq tal-IP. Ħanala, nirrispondi bla problema nirrispondi. Il-negozji, il-negozji, jiena qed inħares lejn il-futur hawnhekk għax fis-26 ta' Marzu in-nies hemm barra għandhom għażla importanti x'jagħmlu. Intom qgħu ankrati fil-passat ismaħ. Semmejtlek tal-passat. Semmejtlek tal-passat. Aħna din għandhom għażla n-nies bejn Roberta Bela u Bernard Grech. Tajjeb, u jiena naħseb in-nies hemm barra ħajjiddeċidu issa fuq dawn il-proposti u allura aħna bħala rappreżentanti tal-partit għandna l-obbligu li nispjegaw. Ħanibda naqla. L-argumenti jendru ma importanti li namlu għan negozji xamminna raħħasna qed inwedu li ħanraħsu il-corporate tax li hija importanti ħafna ġifiri aħna qed ngħidu. Ħalli ma niġrux bl-idea li ħan spjegaw naqra, meta qed ngħidu corporate tax maħniex qed nitkellmu fuq xi kumpaniji ta' barra minnha u jiġifieri jiena ltqajt ma' nies dil-ġimgħa, żewġ ġuventur fetħu kumpanija ta' prodotti tal-ikel, Maltin, żewġ tfajliet u ġuvni ingħaqdu fetħu kumpanija u ħaj relatata ma' trasport, jiġifieri dawn huma kumpaniji żgħar ukoll.
il-pensjonanti illi f-leġizlatura ħajjieħdu pensjoni aument ta' 2340 euro. Appart il-fatt li ħajkomplu jgawdu mill dawn il-spazji pubbliċi, il-pensjoni teqpa' ukoll il-kola jeqpa' jgawdu minna, pensjoni mhux taxxabbli, il-mediċina kollha tal-formol li fuq il-formolarju tal-gvern b'xejn, u mbagħad iż-żgħażagħ li diġà kif spiegajt fil-bidu tal-intervent tiegħi ħankunu hemm kif dejjem konna bħala partit mhux issa għax ġej għall-elezzjoni biex ngħinuhom jilħqu l-aspirazzjonijiet tagħhom. U n-nies hemm barra dak li jridu jisimgħu Andrew. Mhux in-narrattiva tal-passat tal-Partit Nazzjonalista. Stejna nifhmu l-esponent tal-Partit Nazzjonalista għaliex il-leader tagħhom sfortunatament ma tantx qed jispiralhom fiduċja għax ankrat fil-partiġjaniżmu jgħid kontra kollox u kontra kulħadd. U qiegħed jitmexxa u mhux imexxi sfortunatament minn nies bħal Beppe okay. Fenech Adami, Karel Aquilina u Jason Azzopardi. L-istess Beppe Fenech Adami issa illi qed jikkontesta bħala wiġdid fuq id-disa distrett wara li id-disa jew l-10 wara li kellhom exodus ta' erba' kandidati fl-ewwel ġurnata. Dak ukoll il-Partit Nazzjonalista ara kif tridhom in-nies jafdawhom. Andrew. Tiex inhi tal-kandidati. Illu ma nafx kemm il-darba semmajt rat fil-passat għadni ma semmejtlu l-passat qasdarba ħlifu. Moħħu f'xamilna, moħħu fejna f'xet namlu aħna. Jiena moħni fil-proposti. Jiena moħni fil-proposti tal-kandidati konkreti. Tagħhom il-billboardsat. Il-kwistjoni tal-kandidati. Kandidati jinbidlu sal-aħħar f'kull elezzjoni anke mar tiratilhom kandidata. Tidilu noqogħdu nilagħbu l-lobtat follow. Xi rtiratilkom kandidat għax għandna naqsuna tlieta jew erba'. Intom elezzjoni. Intom membri parlamentari. Membri parlamentari. Membri parlament, littra ta' Mario Dalja rajta jiena, littra ta' Mario Dalja rajta, littra ta' Mario Dalja ma' diddeb u ma' tejċej. Għallentek ta' mell-argument fil-kwiet ta' jiena, ma' terrompejteċ, għana mell-argument jiena. Kandidati jimbidlu sal-axħar, għet jieta deputati, jalla, ikoltom deputat li għamel snin fil-parlament daqs dawn id-deputati u joħroġ mill-parlament nadif bħal ma' ħarġu dawn. Ħareċi giddibkom. Fejn giddibna? Mela, ħareċi giddibkom. Għabetulu ħajtu mizerja għalilkom. Flittra maħalxek. Flittra maħalxek. Tajjeb. Ġifieri qed gidbu, qed gidbu l-Mario Galia inti. Qed tgħid li ma qalx il-verità meta għamel l-intervju. Int smajtu jgħidek il-Mario Galia. Inti qed gidbu. Stenna. Qed giddeb dak li ġie rrappurtat. Fil-Malta Today, fil-Malta Today u jgħid illi kien hemm żewġ esponenti. Però la hemm recording tagħha di la hemm ittra tiegħu. Issa jiena x'qal il-ġurnalist u f'liema mument sabu lil Mario ma nafx, Mario naf illi kien għaddej ukoll minn żmien diffiċli. Jiena minnaw nixtieqlu l-aħjar l-Mario ta' 30 sena minn ħajtu għal-Partit Nazzjonalista u għal-Parlament, fimni, ta' 30 sena minn ħajtu għal-Parlament, il-politika mhijiex faċli, il-politika mhijiex faċli u l-Partit Nazzjonalista jgħu għaddej minn proċess ta' riġenerazzjoni. Għazun għadu nil-għabu dal-lob ta' tfal. Tfal Beppe Fenech Adami. Jiena marriċ, jiena marriċ noqot nittellem fuq Mario Adami. Mario Beppe Fenech Adami jkun ilu jkun. Mali, kontesta. Mela ġew mitzi fil-lejber. Ħafna nies ilu. Ma ħafna iktar minn Beppe Fenech Adami. Battu ma' Beppe Fenech Adami. Ma kien fil-gvern noqgħod ma kien ministru. Issu ilu da. Lesti l-argument. Ħalli nitkellmu fuq ir-riġenerazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Ħanejli għax dialogi għaw jgħidilna li wet u l-wed iskola tagħhom. Ħanejli. 90% tal-manifest elettorali. Issa permetti li għandi. Kompli. Il-meritokrazija għandi. Mhux tellem ma nisem barra wara ssib xi xaħat. Kellem proposti. Jemmen li semmew il-meda tagħhom fil-meritokrazija. U forsi jaħseb li żammew għax lilu taw direct order wara lieħor u lelu f'impalhom. Bħal ma mpalhom il-Prem-Ministru 1000 euro kuljum, bħal ma mpalhom sieħbu 5000 euro kuljum. Kull wieħed. Għax dawek, dawek. Għalihom. Għalihom il-meritokrazija tisti għalihom, imma minn għalihom li żammew il-wieda. L-għolli tal-ħajja daw li qed iħossu n-nies ma jħossuhx għax jaffordjaw. Il-ħsar ambjentali li qed issir u li n-nies m'għandhomx fejn jirrikrejaw ruħhom
Daw ma jħossuwiex għax daw xin iridu jaqbdu jsifru jmorru jmorru jgħawdu. Imma r-realtà li qed jgħixu n-nies ta' daw il-wedijiet illi li tissemm il-wettaqtu. X-wedijiet wettaqtu? L-weda li għamiltu ma' n-nies tal-frura li tibnu s-sat li tibnu part wieħed wiegħdu part wieħed wiegħdu fl-aħħar elezzjoni fil-frura adventure park li ħajġi jiswa 350,000. Fadaw 5 sin m'għamlux issa di wiegħdu 700 miljon. Imma n-nies jafu ta' meta daw jgħidu li ħajjhom fuq 700 miljon fuq l-ambjent xifissru, ħajkunu jfissru ħafna pjazzetz tal-kontos forsi berba siġrid fil-tantuniera wiegħdulna dream project. Wediet il-min ta' Vener li wedu li ħajsaqfu, għadhom hemm wieħed jgħid li għadhom miċċufin, wieħed jgħid li lesti l-istudju biex isaqfu, wieħed jgħid li għadu jridu jaraw il-feasibility, qas jaqblu bejniethom il-Ministru preżenti u l-ex-Ministru tnejn li jikkontestaw insertaw fuq dak id-distrett. Imma aħna rridu nħarsu l-qudiem, hemm diftit tal-ħenilu qal li n-nies ħajvutaw lill-Partit Laburista xi jridu jaraw x'ħajagħmel fil-ħames snin li ġejjin. Jien ma jgħidilkomx il-ħames snin li ġejjin, jien jgħidilkom ħarsu lejn il-viżjoni li qed joffri l-Partit Nazzjonalista għall-ġenerazzjonijiet li ġejjin. Aħna rridu niblu l-kunċett ta' dif f'dan il-pajjiż nibnu l-ekonomija. Sissa rajna ekonomija tal-quick fixes, sissa rajna ekonomija ta' cheap labor, aħna x'qed ngħidu, aħna rridu ekonomija Andrew di importanti ibbażata fuq tliet pilastri. U dawn indaħluhom kull imkien. Il-ħarsin tal-ambjent, ir-responsabilità soċjali u meta ngħidu responsabilità soċjali qed ngħidu wkoll pari diċenti u l-governanza tajba. X'jiġifieri? Jiġifieri negozju ħan inċentivawh biex bli jagħmel u f'meta jinvesti jħares iktar l-ambjent, jagħti pari diċenti lill-ħaddiema tiegħu u jkun compliant. Fej jitlu tħlasijiet ta' bolla tal-ħaddiema ta' taxxa, eċetera, eċetera. U dak in-negozju, dak l-individwu li jimxiek ħajkun jaqbillu iktar jagħmel hekk milli jipprova jevadi. U x'ħar kunu qed nagħmlu fuq dan il-lat, aħna qed insemmu ħafna miżuri, ħanipprova nellenka ftit minnhom għax jekk taqbad il-programm elettorali qas tieqaf. Pereżempju, in-negozju ħan nislulhom il-corporate tax minn 35% għal 15% biex ikunu jistgħu jerġgħu jinvestu dawk il-flus fin-negozju tagħhom. Ħantuna t-nizlu l-vat l-restoranti u l-akkomodazzjoni l-kandi għal 7%. Ħantuna għet nezentaw l-dawk kolla. Tini ċan sendru għax. Ta' X'qatt ngħidu tal-fużaża jien ħadd pjaċir anke li Ralf semma l-kunċett tal-living wage li dawn wiegħdu ma wettqux. Aħna ħankuna tinwettqha di tal-parda diċenti. U ħanibdew nagħmluha pass pass. Pereżempju x'qed ngħidu żgħażagħ taħt 21 sena illi jkunu jaqlaw inqas minn 60% tal-parda medjana nazzjonali. Ħankun qed neżentaw meħlas tal-bolla il-kontribuzzjonijiet soċjali tagħhom ħajkun qed joħroġu l-gvern. Fejn jidħlu l-pensjonanti? Fejn jidħlu l-pensjonanti? Aħna ħankunu qegħdin nagħtu lir-romol il-pensjoni sħiħa. Ħankunu qegħdin nollu l-pensjoni minima nazzjonali għall-paga minima nazzjonali. Ħankunu qed nagħtu opportunità lil dawk l-anzjani illi bijaw illi bijaw. Ma ġejniex hawn biex noqogħdu nisimgħu lejlek biss. Illi bijaw il-proprjetà tagħhom biex isibu proprjetà iżgħar u fuq dak il-ħlas neżentawhom il-bolla ħalli jkunu jistgħu jgħawdu wara l-irtirar il-frott ta' ħidmien. U nista' nibqa' għaddej għandu diversi miżuri però li żdur mhux se nagħmlu. Mux se nagħmlu quick fixes ma jipporti l-pajjiż. Waħda mill-affarijiet issa wieġeb ukoll għandi, però waħda mill-mistoqsijiet li nitfawwek fil-mejda. Waħda mill-affarijiet li rajna f'dawn is-snin hija li telgħat ħafna u telgħat ħafna mhux biss mill-Partit Nazzjonalista, telgħat ħafna fil-medja f'affarijiet li rajna li qed jiġru fil-qrat eċetera hija l-governanza. Kif se nipproteġu aħna l-istituzzjonijiet tagħna biex ikunu hemmhekk ta' komfort ħalli dawk li jagħmlu ħażin jew dawk li jippruvaw jagħmlu ħażin ma rnexxilhomx. Għax din naħseb importanti ħafna għalkemm mhix l-iktar ixi importanti għan-nies, però mill-lider għalfejn jivvutaw, però naħseb hija xi importanti ħafna. Però ara m'għandix l-ebda diffikultà nirrispondi fuq il-governanza, però issa rid nirribatti ftit punti li jagħmel l-esponent tal-Partit Nazzjonalista. Daw qed jagħmlu ħafna wedi, però bir-rispett kollu. Ma l-elezzjoni mhux hekk. Iviva ma mhumiex kredibbli ħadd ma qed jemminhom daw fallew partit, laqas kienu kapaċi. Il-ħaddiema tagħhom daw għamlu xhur jekk mhux snin bla paga. Daw laqas kienu kapaċi jmexxu ħanerġa' ngħid partit, aħseb wara kemm nistgħu nafdawhom. Imexxu pajjiż mhux billi jiġi hawnhekk u joqgħod jgħidilna il-proposti. Semmejna s-700 miljun fl-ambjent. Uħoloq dubju l-esponent
tal-Partit Nazzjonalista. Ħarsu lura, meta fl-2017 wedna 700 miljon fl-infrastruttura tal-pajjiż. Uħarġu barra, u għaraw jekk b'dinniex Witch Malta. Għax għandna l-Partit Laburista li nwedu, nwedqu. Tana l-impressjoni wkoll isu għalna x'wed taqtu. Jekk nibda ħanoħu l-programm kollu Andrew, però ta' min insemmu hawnhekk iċ-Child Care Centers b'xej sena wara l-oħra. Li ġenerat ħafna ġenituri jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Il-pensjonijiet intoqqas tistħi tiġi u titkellem fuq il-pensjonijiet, friżajtuhom għal 25 sena sħiħa. Aħna tajna l-pensjoni sħiħa lill-anzjani. Sena wara l-oħra. Iż-żieda sħiħa lill-anzjani fil-pensjoni. Aħna tajna 300 euro fis-sena lill-anzjani. Hija mhux hekk 25 sena ilu. It-trasport b'xej, l-eżenzjoni fuq il-bol, tkun għadek tibda d-dinja, tifranka. Tifranka 6500 euro, l-in-work benefit, il-tapering, il-benefici, dak li jagħmel il-Partit Laburista u dak huwa il-support għalhekk il-Partit Laburista huwa partit b'saħħtu ħan irrispondi fuq tal-governanza. Bir-rispett kollu dak kien l-unika Prim Ministru li reħa l-poteri minn idejh. Dan kien Prim Ministru li biddel il-mod kif jinħatru l-ġudikanti. Dan kien Prim Ministru li biddel il-mod kif jinħatar il-Komissarju ta' Pulizija. Da' kullum l-lum nitkelmu fuq governanza moderna. U vota kontra il-liġijiet biex jimplementaw il-rakkomandazzjoni tal-inkjesta pubblika, il-liġijiet ta' kontra l-korruzzjoni, il-liġijiet ta' kontra l-mafja. Votajtu kontra. O, għamiltu, smani, għanajtlek, jienu kontem fil-parlament u d-dibattajt fuq. Għamiltu, bir-rispett kollu, jekk ma tkunx taf, jekk ma tkunx, l-għallet għamiltu qassata għax prezentajtu mani bil, bir-rispett kollu. U proċed. U inti, tista tresqu. U għahna bir-rispett. Bil-rispett kollu. Għamelulkom, għamelulkom Jason Azzopardi. Għamle l-eżerċizzju ta' cut copy-paste. Tajjeb, u aħna gvern serju. U l-affarijiet ma jsiru xek. Aħna ma naqawx għal-gimmicks, għall-spins ta'kom politiċi. Għalli l-rakkomandaw l-imħalfin u ma gimmicks. Mela, għalix taħsbu, għalix din importanti ħafna li insaqsuha, għalix nasab intkom bħala partiti fil-kampanji ta'kom tkun qed issaqsuha kontinwament. In-nies meta se jmorru quddiem il-ballot box, se tkun il-riflessjoni li se jagħmlu qabel ma se jibdew jittikjaw ovvjament il-kandidati, ma ovvjament ikun qed jittikjaw il-partiti. X'ser ikun dak li ser ikun il-game changer? Għax jien għandi, pereżempju għamilna riċerka bħala fakultà hawnhekk, u waħda mill-affarijiet li sibna hija diversi raġunijiet xi jkunu jixtiequ jaraw in-nies. Pereżempju, waħda mill-affarijiet in-nies jixtiequ li jkollhom politiċi li jkunu videjn viċin sorry il-komunità. Jixtiequ in-nies li jkunu li ma jkunx hemm każijiet ta' korruzzjoni, jixtiequ li tingħata importanza lill-ekonomija. Ġifieri donu n-nies dak li qed jibda qed jindikaw li jixtiequ. Taqblu x'tixtiequ nkom, kiex taħsbu li n-nies se jkunu qed jiddeċidu. Jiena naħseb in-nies jivvuta. Jo fuq il-gost ta' isu fuq Robert jew Bernard se naslu fuq dak il-livell. Jiena naħseb in-nies ħajkun qed jivvutaw fil-maġġoranza tagħhom fuq min ħajkun qed itejbilhom ħajjithom minn ħajkun qed tihom kwalità ta' ħajja aħjar. U għalhekk jiena vera gburi bil-vizjoni li qed iniedi l-Partit Nazzjonalista għax hawnhekk m'aħniex biss qed nittelmu fuq kif ħanamlulek ħajja aħjar għax ikollok aktar flus fil-but, imma kif ħanamlulek ħajja aħjar ukoll għax ikollok ambjent tisbaħ fejtejx għax ikollok aktar ħin liberu mal-familja tiegħek. Għandna diversi miżuri fuq il-work-life balance, fosthom it-tminġi mat parental leave bi-ħlas biex inti tkun tista' tgawdi l-ħajja mal-familja tiegħek. Għandna diversi miżuri biex ngħinuk tagħmel sport jew tipparteċipa fil-kultura fuqs ma li jarrikkixxu il-ħajja tiegħek għax il-ħajja mhijiex biss ix-xogħol u l-flus. U aħna nafu li nisa barra jridu jtejbu l-kwalità ta' ħajjithom, jridu ambjent sabiħ fejjex, jridu li joħorġu fit-triq jaraw l-affarijiet sbieħ, jaraw is-siġar, jieħdu nifs nadif, jridu jkollu aktar ħin liberu mal-familja tagħhom, jridu jkollhom ħin jagħmlu l-hobbies tagħhom. U dik hija l-viżjoni tagħna għall-pajjiżna, dik hija l-viżjoni sabiħa li rridu nibnu flimkien miegħek ma' kull wieħed waħda min-nies illi qed inserruna, ma' kull wieħed miż-żgħażagħ illi jridu jibnu futur u jridu jibnu futur f'pajjiż fejn ma jaqtawx qalbhom minn il-servizz fejn jibqgħu juru dan is-servej sendru, s-servej sejdu ħafna affarijiet, ma ġejċaw biex jitkellem fuq is-servej, is-servej u lina ħajkun l-elezzjoni ġenerali ġej, jien ġejtaw biex in-nies nikkonvinċihom
jażlu lill-Partit Nazzjonalista, jażlu din il-viżjoni, jażlu iva lill-Bernard Riek bħala Prim Ministru għax huwa Bernard Riek li jista' jwettaq din il-viżjoni sabiħa li għandna aħna f'realtà biex in-nies jgħixu kollha ta' ħajja ħjar. Tissottoskrivi għal dan biex ta' Bernard Riek żgur li le, ma l-biċċa l-oħra tal-fejn initial. Bernard Riek kif diġà għedtlek huwa politiku beda fuq nota ħażina, ġifieri, huwa ankrat fil-passat fil-partiġjaniżmu jgħid kontra kollox kontra kulħadd. L-ikbar problema l-għandu, l-ikbar problema l-għandu, illi qed jitmexxa. Ġi da, ilhom jilabu bih bl-ispak, Jason Azzopardi u Beppe Fenagadami, minn day one, daw poġġew huma hemm, m'għandux awtorità morali biex imexxu, issa ħanaqle fuq il-proposti tagħna. Aħna mill-2013 u nerġa' ngħid li uritna pajjiż f'xifer ta' falliment, mhux billi jqogħdu jiftaħru bin-niċeċ li ħanejlek. Issa jiena ħallek. Ħanniġbek fuq ta' Bernard Riek biss. Ħanniġbek fuq ta' Bernard Riek biss. Et jitmexxa, et jintawxa qed jitmexxa. Huwa Roberta Bela, li wedda l-kontinuità ta' Joseph Muscat, tistħu semmuh il-Joseph Muscat, tistħu li jidher fil-kampanja tagħkom. Kull meta saqsejthom fuq u taħarbu mill-mistoqsija dak jitmexxa. Illi Joseph Muscat għamel kbir fil-pajjiż. U naħseb is-soċjetà taraf dan tajjeb. Mill-2013 tal-lum irna xxinna nibnu pedament ġdid għal dan il-pajjiż kemm fil-qasam soċjali u dak huwa s-settur tiegħi u jekk nibda ma naqafx u inti taf għandrox involut ukoll kemm mill-lat infrastrutturali, mill-lat ekonomiku, konna b'saħħitna li meta ġiet pandemija konna kapaċi nilqgħu għaliha u ħriġna bl-unuri fuq livell internazzjonali tajjeb. Immissa wasal iż-żmien. U is-sabiħ tal-Partit Laburista huwa l-kredibilità illi n-nies m'għandhomx dubju dak li qegħdin wiegħdu ħawet uħ. Issa wasal il-ħin, issa ġej is-sabiħ għall-pajjiż, issa wasal iż-żmien li nagħmlu dik il-qabża. U għalhekk aħna għalhekk il-kampanja tagħna bbażata fuq kwalità aħjar u qed nikkommettu. Kwalità ta' ħajja ħjar. Kwalità ta' ħajja ħjar u qed nikkommettu 700 miljun euro fuq l-ambjent. Ħadd ma qajjem dubju jekk hux ħanwettqhom dawn il-proposti jew le. Għaliex? Għaliex il-Partit Laburista meta wieħed wettaq. U wettaqna 90% tal-manifest elettorali minkejja illi għaddejna minn sentej ta' pandemija. Ma ninsew għax dawn joqogħdu jgħidu ħafna bla IP, hemm ħafna xi tgħid ta' bla IP ġiet rive. Dawk il-fondi salvaw. Sa frattant kollha sarraftuhom il-vouchers. Ħadd ma ħadhomlu lura il-Ministru Silvio Schembri il-vouchers kollha mortu tiġru. Tajbin issa l-vouchers. Tajbin, nieħu pjaċir tali li l-proposti tagħna jagħmluhom tagħhom jiftaħru bihom issa. Nieħu pjaċir. Jiena li r-redi kollha għawhom jiftaħru bihom. Jiena nirringrazzjakom, grazzi ħafna tal-ħidma tagħkom. Naf li tkunu daqxej feroċi imma naf li għandkom rispett li xurxin mhux intkom biss anke l-partit li xurxin u l-kandidati. Alla vorja għajarna xi playbek. Tiġbu daqxej saħi xurxin. Xorta noħodlu l-bidej. Aw xi ftit nies li qalulkom xi żewġ xorti wkoll. M'għandix dubju. Jina dejjem nappella n-nies biex jagħmlu kritika ma kritika li tkun naturalment. Tħalli l-ġit. Jina nfakkarkom li aħna b'dal program ikun bħallum ġimgħa, però qed ikollna program politiku kuljum bejn is-sitta u seba' ta' filgħaxija fejn niltaqgħu ma' opinjonisti differenti u qed nitkellmu u nagħmlu analiżi tal-kampanja elettorali. Nfakkarkom ukoll newsbook.com.mp għandu widget sezzjoni illi fiha qed isiru fil-kampanja elettorali. Intant jiena nirringrazzjakom u nkun magħkom bħallum 20.